Il-269 kandidat għal kunsilli lokali fissem il-Partit Nazzjonalista ma ġew imweda xejn li fl-se jsibu l-appoġġ kollu mill-partit. Al kontrarju tal-kandidati laburisti li mhux biss twedu iżda tħallsu minn quddiem. Dan intqal mill-kandidat lokali fil-Gudja Markentni Sammut, kif ukoll mill-kandidat lokali fis-Swieqi Nowel Muscat waqt it-tieni dibattitu li sar fuq l-istazzjon tal-Istat. Huma qalu li l-Partit Nazzjonalista dejjem żied il-finanzi u l-poteri tal-kunsilli lokali sa mit-twaqqif tagħhom, iżda llum dawn iż-żidiet qed ikunu marġinali. Markentni Sammut tkellem dwar kif il-ħajja qed togħla l kulħadd, iżda l-allokazzjonijiet mhux qed jolew daqskemm qed jolew l-ispejjeż. Din il-ġimgħa stess il-Prim Ministru ammetta li l-kunsilli qatt ma kienu s-super favoriti tiegħu. U għalhekk wieħed jistaqsi jekk hux biħsieb li l-Gvern qed iħalli l-allokazzjoni finanzjarja tal-kunsilli lokali dejjem tonqos. B'hekk ikun jista' jeħdilhom ix-xogħol minn idejhom u jiftaħar li jagħmel ix-xogħol hu. Markentni Sammut semma li din il-kritika mhix qed tiġi biss min-naħa tal-Oppożizzjoni, iżda wkoll minn sindki laburisti stess. U rajt mumenti fejn jien qed niġi kkalkulat u fejn mumenti niddubita jekk jien ma spiċċajtx minn sindku jew le, jew jekk mhux fil-lokalità tiegħi hemmx kunsill lokali jew le. Min-naħa tiegħu Nowel Muscat tkellem dwar kif il-Gvern qed jiekol mill-poteri tal-kunsilli lokali fosthom it-toroq li huma biss mażra l-kunsilli jekk ma jkunux mogħtija l-għodda biex jaħdmu. Toħodhom li minn idejja ifisser li m'għandekx fiduċja fija fil-kunsilli, fil-kunsilliera, fis-sindki. Le, għalija kien żball enormi li l-Gvern ħadhomna minn idejna, xemm wera in-nuqqas ta' fiduċja li għandu fin-nies li qed imexxu. Huwa kompla jsostni kif il-Gvern ma saħħaħ l-ebda kunsill lokali. Ndunajna li ma kienx hemm direzzjoni, ma kienx hemm pjan, ma kienx hemm ħsieb għall-kunsilli lokali, imma issa qegħdin hemm inżommuhom ċiċċi beqqin, tuhom ftit ħajqogħdu kwieti, imma l-poteri nneħħuhomlhom. Iż-żewġ kandidati tal-Partit Nazzjonalista konkludew billi saħqu li fil-waqt li l-Partit Laburista jiftaħar li se jkun qed joħroġ manifest għal kull lokalità, il-Partit Nazzjonalista ilu jagħmel dan mill-bidu tal-kunsilli lokali. Il-Partit Nazzjonalista waqqaf il-kunsilli lokali, għal kontrarju ta' dak li qalu r-rappreżentanti tal-Partit Laburista, fejn saħqu li l-Partit Nazzjonalista huwa kontra l-kunsilli lokali. Waqt li r-rappreżentanti tal-Partit Laburista baqgħu jinterrompu l-kandidati tal-Partit Nazzjonalista huma nisew diversi fatti importanti. Il-Partit Laburista għandu 112 fosthom 8 sindki illi kienu konsilliera illi mhux riġejn ħerġin mal-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali. Tiskanta bl-elezzjonijiet l-unika elezzjoni illi tħassret hija dik tal-imdina fejn il-Partit Laburista preżenta biss kandidat wieħed. Ġo taslim għal-Kunsill ta' 13 il-Partit Laburista jippreżenta biss 4 kandidati. Ġo San Ġiljan tippreżentaw 4 biss ukoll. Ġo Swieqi tippreżentaw 2 kandidati biss u tiġi hawn tgħidilna illi aħna ma sibniex kandidati.